Inselli ħafna għal kollegi tiegħi Leontino u anka Debbi meta minna dawn il-jingles vera ħadna pjaċiri fis-sens konna għedna daqsxejn ma niltaqgħu it-tlieta minn tal-istess sera fejn tidħol il-mużika. U verament nawguralhom ħafna affarijiet sbieħ kif għamilt qabel ma bdejna din l-iskeda għaliex verament nieħu pjaċir bil-kumpanija tagħhom. U ħaterġgħu tarawna ta' flimkien anka fi ġranet matul il-ġimgħa. U għalhekk nawguralhom minn hawn ħafna affarijiet sbieħ. U kif semmejna il-kantanti għandi fl-istudio miegħi waħda mill-kantanti illi min jaf kemm ħalmet tfal u min jaf kemm għaddew tfal minn taħt idejha sa kienet qiegħda tgħidli dil-sekondarja anke kellha l-bieraħ tfal li qegħdin il-Litwanja u kkompetew ġew minn ta' qudiem qed nirreferi għal Felicien Brinkat. Felicien, kif inti l-ewwel net? All right, ħila qegħdin hawnhekk, grazzi Mulej, grazzi tal-istedentni u rrid ngħidlek kemm inti brava. Grazzi. U taqstanti ħor inti. Nisma' l-mod kif inti l-mistednin tiegħek u tkun isek taf fuq l-affarijiet. Nippruvaw. Jiena dejjem ngħid m'għandekx għalfejn tkun xi ġenju ma li tinteressa ruħek tara artiklu taqrah tifhem il-kontenut tiegħu. Importanti nevitaw li naraw it-titlu biss għaliex it-titli qed ikunu ħafna dak bl-Ingliż ngħidulhom misleading, jiġifieri jkun ifisser xi ħaġa oħra meta l-kontenut ikun differenti. Għalhekk noqogħdu attenti, naqraw mill fuq sa taħt ħalli nifformulaw mbagħad l-opinjoni tagħna fuq l-oġġett mhux mit-titlu biss. Mela ħanibdew naraw ftit ritratti ta' Felicien. Felicien qiegħda magħna mill-ewwel. Felicien qiegħda magħna biex nirrakkontaw anke l-istorja tagħha. Felicien qiegħda tgħid li għandha kienet ilha tkanta. Felicien, inti ma bdejx kbira, inti meta kont tfal. Jiena minn ta' 3 snin bdejt. U kif? Ġifieri x'inhu l-background tiegħek kellek ħutek xi ħadd mill-familja? Mela, minn fejn bdejt? Jiena żgħira is-seba' waħda. Ġejt wara wkoll uħti Down syndrome issa m'għadix magħna. Imma rani hemmhekk jien hemmhekk tal-GM Productions. Dawk konna aħna 300 tifel u tifla minn Malta u Għawdex u kellhom jintgħażlu bis-10. U jiena mill-ewwel kont naturali jinti kont. Iva, jekk jistaqsuni rrid nirrispondi u hekk kien vera għadni niftakar kollox hemmhekk. U hemmhekk il-familja tiegħi, hemmhekk żgħira jiena. Imma fejn pereżempju Felicien kont ġib anke din il-kapaċità. Għaliex jiena ftit iżgħar minnek mhux ħafna, imma tfal ta' tampari kienu kollha dejjem waħlim mad-dublet tal-mami u kif tistaqsihom anke x'isimhom jistaħbew wara l-mami. Inti ma kontx hekk. Le, mela għandi ħija jduq u kemm il-darba kantajt miegħu ħija Lewis, kitarrista verament bravu ħafna li kellu l-band tiegħu u kelli oħti wkoll tkanta. Grace kellha sa anki manager, ġifieri Taljan, kienet ħarġet nsejt insomma skonsani l-CD imma dak iż-żmien. Insomma, tipo ta' insomma diska. Imma jiena minn dejjem rid tinkanta kull fejn immur. Antallaħam mal-mama, dejjem itellawni x'imkien u jien inkantalhom. U kien hemm xi ħadd fil-fatt u alla ħares rajt fuq il-gazzetta li se jsir dan il-baby show. U jiena kont l-unika waħda li kantajt ukoll u niftakar x'kantajt u x'kont ngħidilhom kienet l-Zanzara ta' Rita Pavone u hija ħallin intija. U kont qedtilhom għadni niftakar ir-Radio City jinfaqa f'daħqa kbira x'kont qedtilhom li Rita Pavone hija l-kuġina tiegħi. U għax jiena kelli ħafna fantażija. Allura insomma, u kont ġejt l-ewwel hemmhekk ukoll ġifieri. Minn dan il-festival. Hija minn dan il-festival. U minn hemm nistgħu ngħidu imma impressjonanti anke inti tirrakkonta. Kif kienet naturali għalik? Jista' jkun li kont tara l-ħutek fuq il-palk. Le, ta' mhux dak kien jiena rrid tinkanta hemmhekk ara wara li rbaħ. Dak Enzo hemmhekk. Mela Enzo. Mela wara li rbaħt jien kont ġejt bħala mistiedna f'dan il-festival. U ħrabt il-mama u tlajt fuq il-park waqt li qed ikanta Enzo rafani kompli kanta dak kienet competition ir-Radio City wkoll u ġie l-ewwel ukoll. U kull darba li kien jarani kien jgħidli tgħid nifilħek biex narfak imma
memorji sbieħ, hemmhekk waqt ukoll il-baby show, l-10 kontestanti, hemmhekk ma tal-iskola, dejjem kont nieħu sem jiena. Dak kien żmien sabiħ. Hemmhekk qiegħda jiena f'isfel, għandi kukkarda, qiegħda kokka jiena, fin-nofs, qiegħda b'xari twila. Tan-nofsnet, sewwa. Eżatti, dak. U konna dejjem namlu fil-Christmas u hekk. Daw ħuti, hemmhekk meta kont talaq 16-il sena. Ħuti wara xulxin kif twilidna. Inti jekk qed naraf sewwa tal-libsa bajda. Eżatti. Għax jien iż-żgħira. Aj, ma ġarlew. Lewis għadu jintara. Iva. Għadu jintara. U anke inti għadek tintara f'hemmhekk dak ir-ritratt. Il-karriera tiegħek imbagħad bħala adolescenti, bdejt anka tkabbar l-arfin tiegħek, bdejt użem kanzunetta Maltija, dak iż-żmien qed nitkellmu snin. U le, tikbist ħafna. Le, għax ma tantx għandna ċans ma naraw ir-ritratti. Snin hemmhekk kien kont l-unika waħda li Vinivella kien ħallini inkanta. U minn dakinhar jien għamilt għax imbagħad kien hemm il-band ukoll taħija. Għamilt minn ta' 5 snin sa 16-il sena sakemm spiċċa l-Premier, il-Cafe Premier hemmhekk. Jiġifieri kull sena jiena dejjem sa 16-il sena inkanta. Naf li kif tlajt fuq il-palk kien hemm wieħed hemmhekk ma x'kien jisimha Sabrina Ciuffini. Kienet prezentatriċi ħafna ma' Mike Bongiorno, hemmhekk qiegħda tawgurali, hemmhekk kont tlajt jiena kont intażil biex imur Sanremo mill-Maltin u kien internazzjonali wkoll u ġewwa Sanremo jien kont ġejt l-ewwel. Hemmhekk ukoll hawn Malta kont ġejt l-ewwel ukoll. Kellek ritratt, ma nafx jekk. Hawnhekk is-Silver Boat, dan kien festival li kien isir il-Birgu fil-fatt għandi 2 jiena. Kont se ngħidlek għandek ritratt warajk kollu mixi trophies. Kemm kont tirbaħ festivals. U dak ir-ritratt jekk ir-reġista jurih. Hemmhekk ukoll għadni żgħira ta' xi 5 snin. Emma raħ, daku. Hemmhekk għandi xi 7 snin jiena ta' hemmhekk. Ġifieri 7 snin għandek. Iva, dawk it-trophies kollha. Il-mulej berikni, għax jiena mbagħad wara l-baby show, għajt sejra nkanta, festivals fil-fatt kienu jċemplu l-organizers hawnhekk waqt id-dar għandna. Dik Ġozet Karwana, dik kienet ukoll qiegħda tieħu semmija il-baby show. U kienet ukoll spiċċat l-allima tiegħi tal-pjanu. Konna fl-istess klassi, konni bżama. Mela, kif qegħdin taraw hawnhekk. L-ewwel kor tiegħi. Mela, Olivia Lewis, Fabrizio Faniello, Isadora li għandha rasa l-isfel, Ellison Annalisa Llul u Bernice Camilleri. Dak konna morna l-ewwel darba morna nkantaw waqt il-Christmas hekk beda l-kor tiegħi. Ftit tfal, il-lum nistgħu ngħidu saru kantanti. Llum kbar, eżatti. Hawnhekk waqt il-kifit, għaxin kollox kont nidħol, konna nagħmlu aħna demonstrations imma bil-koreografiji qabel konna nsejħulu l-kifit. Qed tifhem exercises u konna nieħdu ħafna pjaċir. Jiena għax inħobb isfin ukoll. Fil-fatt l-istudenti tiegħi nagħmilhom ħafna wkoll il-koreografija ġieli rajtek Iva, ara ħija hawnhekk. 16-il sena hemmhekk għandi. Konna mmorru hemmhekk u kont flexibil ħafna, waħda minn jien ara qegħdin taraw, jien qed inħares lejn il-kamera biss, għax jien fejn ara kamera. Nikola, inħobb. Imma insomma, kif tista' tgħid? Grazzi mulej, hawnhekk ma tlettu lidi, għandi l-Isadora, Kyle u Engelbert. Kyle huwa Kyle tan-nofs, il-kitarrist. Kemm hu bravu. Kitarrist bravissimu, għadu kif kien Londra, qed jagħmel dak anke mal-bassist ta' Adele ukoll ġewwa Londra. Huwa sitarist ukoll, ġifieri is-sitar. Drummer, bassist, nafx.
Bravissimo, jiena niftakru tifel, kont għamilt Il-mulejta. kompetizzjoni, tiftakru kien ġi Iva, kanta iva, waqt kant mela, ġamburi u għatta tifel għandu futur sabiħ. Rajna ħafna ritratti imma nixtieq li naraw ftit ukoll filmati għaliex inti Ok. ħadsem f'ħafna festivals, speċjalment kanzunetta Maltija, kellek ukoll il-Mara Blonnella Sewda Sewda. dik kienet kompożizzjoni tiegħi Iva. wkoll dak tal-Anja tal-Poplu. Ekku, kont qed tgħidli jiena niftakar kuluri, però fakritni fil-isjen li kellha kanzunetta oħra qabel. Inti jekk bħali. Mhux hekk. Aha. Iva, fil-fatt dik kont ġejt l-ewwel bħala kanzunetta u kont ġejt ukoll bħala l-aħjar interpretazzjoni mill-festival. U għadu jiddispjaċini sal-lum għax jiena l-unika waħda minn festivals kbar bħal dawn li qatt ma batuni barra minn Malta. Nirrappreżenta lil Malta. U ma nafx, għadni vera dik għada weġa, mux ma jfissirx li ma ferċi u ta' xejn. Imma nejt, il-lami, ikun hemm tant festivals barra minn Malta, il-gvern. Għax dak kien ta' xaħġa tal-gvern ukoll bħalma hija mużika, issa llum il-ġurnata, dak kien sar. L-unika wieħed li kien sar tinje open air, kien sar mod ieħor. U insomma, kienet esperjenza xorta sabiħax li tirbaħ. Inti l-ħaqtu, jekk minn s-sera zbal, il-festival bil-Malti u l-Inglis. U l-Inglis u koll. Kellek Together. Iva. U x'kien jisima bil-Malti? Flimkien. Flimkien. U kienet l-istess kanzunetta li kienet titkanta b'żewġ lingwi u xejn. Iva. Kienet esperjenza sabiħa u koll anka fil-faddinija, waħda minnhom. Fil-fatt miktuba minn Martes Santi u Dominik Galli din il-kanzunetta. Martes konna naraw bħala kantanta wkoll f'dawk iż-żminijiet. Tkun magħna Martes anka fil-ġimgħat li ġejjin bħala mistiedna. Nisimgħu parti minn din il-kanzunetta. Inti kif ngħidu fil-isjen, kanzunetta tkanta u tirrexta isek ittija personalità, mhux sempliċement qiegħda hemm fuq il-palk statika ma tiċċaqlaqx, imma għandek mod kif l-udjenza ġiba miegħek, ninnutak ħafna tagħmilha mhux festivals biss, anke tkun qed tkanta x'imkien. Iva, x'ngħixha dik il-kanzunetta jien u anke meta nagħllem ngħidilhom aħna maħniex robots. Aħna trid tgħix dak li tkun qiegħda tgħid. Jekk hija kanzunetta ferriħija, trid titbissem. Jekk hija ta' dwejjaq, turi li int trid l-emozzjonijiet tiegħek bħal meta nirrextaw għax jiena wkoll kemm il-darba insomma nirrexta Iva, ħadsem ħafna wkoll, speċjalment kelli operetti jiena, kelli l-main part, jien laxqa tiegħi għax hemmhekk fejn jiena ħanirrexta. ħanisfen u ħankanta, u anka musicals, kelli bħal Pawlu 2000, dik kienet esperjenza mill-isbaħ Pawlu 2000, għax kelli 3 karattri tal-imxajtna, tas-Serb, tal-Lifa, l-ewwel tal-Lifa, mbagħad tal-imxajtna, u mbagħad ta' Madalena 2000, u barra minn hekk kont waħda miż-żeffina wkoll. Ġifieri kellek diversi partijiet differenti fl-istess musical. Felicien, inkun qed ngħid tajjeb inti daqsxejn u għadek sal-lum avantgard il-mod kif tilbes. Iva ta' Għax inkun ninnutak, pereżempju ċertu ħwejjex li forsi ħadd ma kienx jilbishom, inti ma kontx tiddejjaq tilbishom. Le, jiena rrid inkun unika jiena. Unika, eżatt. Jiena jien. U li nkun komda, fis-sens li onesta ma fl-istess ħin suppost nkun faqa. Ekku, dik il-kelma faqa, konna ngħidu qabel. Hemm kanzunetta, l-ewwel darba li ħadsem fil-Song for European fl-1996 u inti kellek kanzunetta li meta smajta l-ewwel darba. Ek, ma l-ewwel li jsek tħoss illi laqtitek din il-kanzunetta. Fatt għandna filmat tagħha kienet xi ħaġa Midnight Blues.
Oh, dik bellezza kienet. Kella l-korus tagħha. Oh, fuq Itik vera dik li jkunu qegħdin jgħaddu minn dak dawk l-emozzjonijiet bil-lejl. Nies li jkunu homeless, iva. Ta' Dominic Gallia. Sabiħa, nisimaw Iva biċċanin. So tired after drink can hardly make it. People sleep behind gray walls and doors and windows. But why you stand in empty rooms on the roofs, alone in prison cells, they sleep and chill. The streets at night have nobody to talk to. They can hide the pain of those who wait in the railway stations, the hopes of those who ask for some small change, the sadness and despair of those who die. Leaders will grow in churches and subways. The center, how lonely they look. These back streets at night, how great. Segni kanzunetta. Kelli bħala backing vocals, Olivia Lewis, Lawrence Gray, kelli Leontin ukoll. L-armoniji dejjem jiena kelli wkoll kanzunetta. Anka jiena kont li bdejt il-backing vocals bil-koreografiji għaw Malta, u anka bħala kor jiena bdejtu wkoll għax inħobbu ntuwa u. Mhux sempliċement qiegħed fuq il-ġemp tal-istage, imma holistikament inti tara show. Eżatt. Għax il-viżwali hija sabiħa wkollu. Sintendi l-koreografiji li jkollhom xi jasmu mal-kanzunetta wkoll. U inħobb ara jiena u inti l-aħħar ritrat. Dak għadni. Għax int kont għadek ħirġa mill-Knisja, jien kont qiegħda nistenna l-bent tiegħi għax konna ta' notte bjanka ġew u ħadna ritrat. Prosi tara fakkartni. Fil-fatt battulhom. Mela, l-esperjenza għax wasalna biex nikkonkludu tal-live orchestra. Erġajna qegħdin nesperjenza wa mużika. U inti kellek anke l-okkażjoni li tkanta mużika. Iva. Mhux vera. U l-kanzunetta kuluri. Kuluri, iva. Kif ħassejtek hekk fuq dak il-park? Pjaċir kemm nixtieq narġa' mmur fuq il-park għax jiena dak huwa parti minni u parti minn ħajti. Jiena inħobb nipperformja kif tgħidha bil-Malti, nħobb inkanta lin-nies u dak li tani l-mulej. Intieħ ukoll l-udjenza ħalli nferra. Jien esperjenzajta din is-sena mużika u nibqa' ngħid illi esperjenza illi dak in-neputi tiegħi kien lider qabel Adrian Russur, neputi, eżatt. Inti propja minn Ħażabbar, familja Żabbarija, ekku. Ħalli nisimgħu biċċa minn kulur din hija waħda mill-favoriti tiegħi bħala kanzunetti Maltin, il-vuċi ta' Filissien naturalment imżew anka. Ma x'isima l-kantanta fakkarni li kont qiegħda tważen fiha. Insejt jien għax l-ismijiet jiena brodu skużani jaħfilni. Issa nsibuha ngħidulhom. More than stampa,
sabiħa mezzi il-kanzunetta. U tagħmel dik naqra. Iva, naqra arpeggios u naqra staccato fil-vuċi. Insomma, nħobb, għaxina studjajtu l-vuċi dom tant mis-Sant Manet Miġjani, dom ta' xar snin. U allura, grazzi mulej, il-ġenituri tiegħi ħadu ħsieb li joħduni dawn il-lezzjonijiet ukoll biex issa nista' nagħlem kif suppost jitallimt il-mużika wkoll għax hija importanti ħafna. Hemmhekk x'għandek? Intbħali jaqgħu fissa ta' fuq l-annimali. Dawk ta' testijaj li ħadd il-bieraħ ħudhom biex forsi nġibhom noħdilhom ritrat kull fejn ikunu miegħi hemm wara dik saqajja taraw dejjem hekk madwari għandi erba'. Milli qed nara u mhix tatis ta' xi razza partikolari. Le, hija marret ma' xi erba' kelma komuni. Iva. Ġifieri u hawnhekk nagħmel l-appell tiegħi għax bħalissa ħafna tatis jaħsra li qed ifittxu dar. U għattus anka jekk issifer pereżempju mhux bħal kelb. Dak indipendenti. Nħallihom jiena nħallihom l-ikel, pereżempju. Mela nħalli t-tifel ukoll imur tihom jiklu. U dak tan-nof sara jorqod hekk jisu baby, jiġi jagħmilli hekk, jisu kelb. U jidħol taħt Iva, Halloween ħafna, lejjen inħobb l-annimali. Mela, semmejna l-kantanta ta' qabel ħalla ma ninsix, Sherizen Vassallo li kont interpreta il-kanzunetta Kuluri. Mela, kellek semmejta qabel, kanzunetta jiena kienet laqtitni ħafna, jisimha Il-Mara Blonnella Sewda. Dik tibta inti għattini? Il-kompożizzjoni Iva, u kienet u l-klim ta' Steve Dragart, kont pregnant b'Kyle dak iż-żmien, esperjenza mill-isbaħ, u din hija parti minna. Kelli 5 xhur hemmhekk. Qegħdin ngħidu kanzunet Anja tal-Poplu kienet u xejn. Tal-Anja tal-Poplu. U naħseb wieħed mill-ftit videos li kien jeżistu per se bħala video li jgħidlek storja dak iż-żmien. Videos mela. U grazzi mulej għal daw il-videos għax ikollok tifkira wkoll tgħid tal-inqas. Għandi xi ħaġa tiegħi li nistanka naqsama ma' neputijiet. Eżatti, eżatt. U jiena wkoll bis-saħħa tal-Covid kont diġà ħadd kors. Bdejt ukoll niġbed nagħmel music video clips lill-istudenti tiegħi, nagħmel bl-editing kollox. Daw l-affarijiet il-fotografija, l-videografija nħobbhom wisqin. Kont ħadd kors ħalli jiena nkun naf kif għandi nitkellem anki kif inkun nixtieq li jiġu miġbudin l-istudenti tiegħi nkun naf x'qiegħda nitkellem għax nħobb nitgħallem jien. Imma mhux għalhekk biss għax inħobb ukoll niġbed anke ritratti u affarijiet. U mbagħad waqt il-Covid bis-saħħa tal-Covid dejt nibgħat videos biex l-istudenti tiegħi jikkompetu barra minn Malta. U jiena ma kontx noħodhomlhom sempliċement konna nagħmlu bix-xeni wara. Minn dejjem avventuruża u apparti avventuruża fil-isjenja persuna. Il-kanzunetta Kuluri naħseb toqgħodilha perfett fil-vuċi, ma hija letteralment stampa ta' dak kollu li inti fil-karattru. Għax inti timbidel il-ħin kollu. Iva, Kuluri vera, Iva, u kelli kanzunetta li ħadd sem fija fl-indipendenza ma nafx waqt il-Covid ukoll kien ottimista wkoll ġiet miktuba lija għax jiena Iva nħares li il-pożittiv kif tafu ħafna li jiena nemmen falla u nxandru u Iva u li tini dak islim u biex nirbaħ kull ostaklu għax kulħadd jgħaddi minn ħafna affarijiet, imma bis-saħħa tiegħu xorta inkompli nitbissem ħalli il-ħaddieħor inferħu. Kont qed tgħidluna anke nikkonkludu fil-isjen li għandek żewġ studenti bħalissa li qegħdin. Kienu Litwanja, waħda minnhom ġiet l-ewwel fit-tieni kategorija, Mikaela Borġ, u Eliza Polidano ġiet fit-tielet post mill-ewwel kategorija. Li tnej rebħu għax kompetizzjonijiet u
għanna iktar ukoll barra minn Jekk mi Malta. sara żball il-kantanta illi marret għal Eurovision. Junior Eurovision sonorità u kollox, hekk. Iva Gaja Gambuzza kienet esperjenza u kollha lina sabiħa immens u dan grazzi biex nagħti glorja lil mulej tat-talenti li tani kollha nużhom. Pjanijiet tal-futura, jidinna daqsxejn x'għandek pjanat. Hekk forsi xi album kollezzjoni tal-kanzoni tiegħek. Din xi ħaġa li nixtieq li l-kantanti kollha jagħmluha. Mela, jiena kif sirt Born Again mill-ewwel għamilt gospel album b'kompożizzjonijiet tiegħi stess imma kien hemm bl-Ingliż. Issa nixtieq il-lamid il-kanzunetta li kantajt Ma' Godwin, ħana l-qubija fil-fatt. Ma' Godwin. U għamiltu bl-Ingliż, issa nixtieq nagħmel xi ħaġa bil-Malti għal-mulej, biss ix-xahar id-dieħel qabat u għedt issa jrid nagħmel xi ħaġa li hija sejra nikkompeti ġewwa Ruma. Festival kbir, ħajkun teatru verament sabiħ, jien l-aqwa li sa nkun fuq il-palk għax jiena l-importanti, anka minn dukon zaħira, ma kienx interessani jekk nirbaħ xew le. L-importanti li nkun fuq il-palk u nkanta. U barra minn hekk ukoll għandi studenti oħrajn li sejrin ukoll ġewwa Sqallija u Maċedonja wkoll. Żomna informati fil-istien, anka tibgħat innaftit ritratti jekk tiegħek fuq il-palk ħalli anke nkawduhom. Il-ħajja hija maratona mill-bidu sal-aħħar. U hekk isimha din il-kanzunetta. Marathon insellmu hawnhekk il-memorja ta' Godwin Lucas, ġvera li ħallina anka ftit ta' xulin u nsellmu lill-familja tiegħu minn hawnhekk tagħna ħafna wkoll kanzunetti sbieħ. Fil-istien, grazzi immens tal-anke l-istedina tiegħi. Saħħatek rajtek? Ekku. U nispera li ħadu pjaċir it-telespettaturi. Ħangawduk ftit ieħor il-kanzunetta Marathon.